Issoktat l-investigazzjoni tal-Pulizija brabta ma' serqa ta' nhar il-ġimgħa mill-uffiċċju tal-Ispettur Jonathan Ransley fl-assa tal-Pulizija ta' Taslima li aktar dettalji dwarha kienu żvelati l-bieraħ fil-ħarġa ta' In-Nazzjon wara li kemm il-Gvern kif ukoll il-Korp tal-Pulizija baqgħu jaħbu kull informazzjoni relatata ma' din is-serqa. In-Nazzjon żvela kif fost l-investigaturi hemm minnu tal-fema li din kienet serqa pjanata tajjeb ħafna sal-punt li min għamilha kien jaf xrid jisraq darba jirnexxielu jiżgassa l-bib tal-Uffiċċju tal-Ispettur Jonathan Ransley. Jirriżulta li l-ħallil jew ħallelin kienu jafu b'mod preċiż li ma' uffiċċju fis-sular ta' fuq tal-assa tal-Pulizija f'Taslima kellhom jiżgassaw. Dan minħabba li fl-istess sular hemm uffiċini u kmamar oħrajn li iżda baqgħu intatti. Dan jista' jfisser għall-investigaturi li min daħal f'dan l-uffiċċju partikolari u familjari miegħu, fis-sens li fil-ġimgħa ta' qabel kien imsejjaħ u interrogat mill-istess Spettur Ransley fl-istess uffiċċju. U għalhekk li l-investigaturi qed jaħdmu fuq il-linja li probabbilment min daħal u seraq minn dan l-uffiċċju kien imsejjaħ fl-istess uffiċċju brabta ma' xi reat kriminali. In-Nazzjon jista' jiżvela kif apparti minn dokumenti, arloġġi, xi droga u oġġetti oħrajn li nsterqu minn dan l-uffiċċju instabu nieqsa wkoll id-dokumenti soft copy. Dawn jammontaw għal xi hard drives li nstabu neqsin. It-teżi tal-investigaturi dwar is-serqa preċiża u ppjanata, jiġifieri l-ħallil jew ħallelin kienu jafu x'qed ifittxu, tkompli tissaħħaħ bil-fatt li ċerti oġġetti oħrajn ta' valur fl-istess uffiċċju baqgħu intatti u ma nsterqux. Dan jista' jagħti l-każ ukoll li min għamel din is-serqa rid li jeqret u jikkanċella ċerti provi, evidenzi u eżebiti fil-possess tal-Pulizija biex bekk ma jkunux jistgħu jitresqu l-qorti fil-konfront tal-każ tiegħu. L-investigazzjoni tal-Pulizija brabta ma' din is-serqa serja qed jitmexxew mill-Assistent Kummissarju Alexandra Mamo li kienet fdata sa minn nhar il-ġimgħa stess biex tmexxi investigazzjoni mill-aktar serja ta' serqa ta' eżibiti għall qorti li kienu qed jinżammu fl-uffiċċju tal-Ispettur Jonathan Ransley fl-assa tal-Pulizija f'Taslima. Minkejja li din il-serqa saret f'xi ħin nhar il-ġimgħa li għadda, il-Gvern u l-Korp tal-Pulizija sa issa għadhom ma ħassewx li għandhom joħorġu xi tip ta' stqarrija biex jiċċaraw il-fatti li jiċċirkondaw din is-serqa serja minn assa tal-Pulizija.